ġarrabna fid-dmur. Tħallasniex omulej fuq li motti, insalħtija ta' wliedek dajfin, u naddafna mitbajja ta' ruħna, sabiex najxu għal-dejjem safi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, niftakru llum hija l-ġimgħa fi żmien għażejs tar-Randan. Il-ġimgħat huma dejjem jum iktar speċjali f'dan iż-żmien tant għażis. Il-Knisja fih tistedinna nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu imsallab, il-ktieb il-kbejr kif kien isejjaħlu San George Preka, dak il-ktieb li jallimna dak li l-ebda ktieb ma jista' jallimulna, jallimna s-sens veru tal-ħajja, jallimna l-misteri tal-ħajja, jallimna min hu Alla, jallimna min aħna u x'hekk, u l-importanza tar-relazzjoni tagħna miegħu eżis ħutej. U għalhekk ejjew nitħejjew illum ħanirċievu nilqgħu lil Mulej f'ħajjitna bil-kelma u bil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu, billi nieqfu ftit mumenti fiskijiet u b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallili tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Leli Grima. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek Mulej, sawwab fi qlubna l-grazzja tiegħek, ħatenna nrażnu l-ġibda tagħna l-ħażen u qawwina biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-Mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-Mulej Alla tiegħek għax int tfixkielt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-Mulej u għejdulu, int tneħħi il-ħażen kollu, il-qajt tajjeb, u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma ssalvanix, fuq żiemel aktar ma nirkbux, lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna, għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija, minn qalbi nħobbhom, għaliex il-korla tiegħi raġgħet lura minn fuqhom, jien għad inkun għal Iżrael bħal nida. Ħajiftaħ bħal ġilju, eruq u jxenxel bħal siġra tal-lub, jinfirex ir-rimliet tiegħu, żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jiżbieħu qishom dilja. Imbiet tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim, kont jien li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajarafhom kull min hu bil-għaqal,
għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jien il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma', neħejtlek it-tabija minn fuq darek, ħlislek idejk mill-irfieħ tal-qoffa, fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada u Eġiptek, ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek, Iżrael, mhux li kont tismani. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofsok, tinxtaħiex quddiem Alla barrani, jiena l-mulej Alla tiegħek li tallajtek mill-art tal-Eġittu. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, lilhom nitmaħħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħhom bil-għasel mill-blat. Jiena l-mulej, ismani poplu tiegħi. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smawiet waslet. Gloria u tifħir lilek Kristu. Kjoġobkom nagħmlilkom appell biex il-mobiles nitfuhom please taħejta ħalli ma jkunniex jitellifna f'dan mument tant għażejs. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan, isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu, u int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kieku jkollna noħolqu ftit ta' diskussjoni żgħira hawnhekk bejnietna dwar x'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja. Tgħid x'konna ngħidu? X'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja? Mhux ngħidu bi kliemna ta' dak faċli ngħiduh, risposta li tgħallimnija u ngħid mhux Alla, imma knieqaf u nirrifletti fil-fond x'insib. U din l-ikbar problema li qegħdin naffrontaw aħna bħala poplu eżis ħutita li ma għadniex kapaċi nieqfu u nirriflettu fil-fond. U ħafna minna nispiċċaw ngħixu gidba eżis ħuti. Jiena għalhekk kif naqbad ngħid naqra għandi passjoni fuq dil ħaġa. Kemm nixtieq nara li l-knejjes tagħna tal-inqas il-knejjes tagħna inżommuhom bħala postijiet fejn nożżu skiet.
Postijiet li jistednuna nagħmlu dak il-vjaġġ li l-ebda post ieħor ma jistiednek tagħmlu, il-vjaġġ li tidħol ġo fejk. Eżis ħuti min mhux kapaċi jieqaf fiskiet, nieqfu fiskiet u nidħlu fil-fond ta' qalbna, ma jistax jiltaqa' malla b'mod personali. U allura l-fidi jekk aħna maħniex kapaċi nagħmlu dan il-vjaġġ, tibqa' xi ħaġa li smajna dwarha. Tibqa' xi ħaġa li qalilna xi ħadd ieħor dwarha, u allura tibqa' għalina xi ħaġa superfiċjali. U għalhekk eżis ħuti ħa nitlobkom minn qalbi li lkom hawnhekk preżenti fis-santwarju llum qegħdin ħafna u li lkom nisseguna mill-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali mit-televiżjoni. Ejjew, we join forces kif jgħidu bl-Ingliż. Li l-knejjes tagħna nogħżuhom, inżommuhom post għaddejs, post li jixraqlu r-rispett tagħna. Kemm minna llum x'kien dħalna fil-Knisja, pereżempju għamilna reverenza. Mhux kollha għall-mwielna dejn, kemm minna tfajna ħarsitna fuq it-tabernaklu ta' Ġesu fuq is-salib. U nżilna rkubtejna u sellemnielu bil-qalb il-Ġesu. Jew għalina bqajna kif konna mixjin barra nparlaw nibqgħu deħlin nparlaw fil-Knisja żisħuti, skużawni ta' mhux biex niġġudika jew nikkundanna l-ħadd, imma tant jinbeżan. Iva għandi ċertu biża' li l-knejjes tagħna qegħdin nitilfulhom is-sagralità tagħhom ta'. U knitilfu s-sagralità mill-knejjes tagħna. Fejn se jibqa' l-post sagru eżis ħuti? Fejn se jibqa' l-post li jlaqqek mal eżis ħuti? Fejn? Inkunu tlifna aħna ta'. Inkunu tlifna dan li qed jgħidilna Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. Ma nibqgħux nintebħu x'inhu l-iktar importanti fil-ħajja, innu taf ftit il-bniedem li jitlef is-sens tas-sagru ma jibqax jagħmel differenza bejn x'ħan ikun fuq il-monti u x'ħan ikun hemmhekk u x'ħan jiġi fil-Knisja, jibqa' isir kull imkien l-istess. Għalhekk eżis ħuti ejjew naħdmu flimkien. Ix-xitan jidħol fejn ta' ix-xitan għandu nassifini ta' eżis ħuti ta'. Ix-xitan mhux se jmur jgħid li mur oqtol jew mur israq. Ma jafx mhux se nagħmel hekk. Ma jgħidlis ma m'għandekx ċans titlob ta'. Ara kemm m'għandekx tagħmel. U jibda jbedek fejn mingħajr ma tintebaħ. U hekk qed jagħmlilna li jenna bħala poplu, mod speċjali aħna Malta Għawdex, qed itellifna s-sens tas-sagru. U ħafna minna waqgħu fin-nassa. Kemm minna pereżempju għalfejn il-mobiles fil-knejjer illum m'għadekx tisma' qudiesa li ma tismax mobile idoq, sfortunatament. U ġieli nirrisponduh ukoll biex taxxaq. Ejdu li jintom kieku tkun tkellem xi ħadd famuż, jien immaġinaw il-Papa, jew min iħobb il-futbol, xi plejer famuż tal-futbol, timmaġinak idoqlok il-mobile. Jew timmaġina Karlu Kar taqbad tirrispondi l-mobile. Jew ma tagħmlix quddiem il-Papa, u ma tagħmlix quddiem plejer tal-futbol jew xi ħadd famuż u minnu. Tagħmilha ma' Ġesu. Kif ma nistgħux aħna eżis ħuti nidraw x'in inkunu deħlin fil-Knisja eżis ħuti niftakru li deħlin f'post sagru. Ngħidha minn qalbi dan tant inħoss nimbeżza. Iva eżis ħuti imbeżza ta'. Li dan huwa il-proċess li bil-mod qed itellef il-fidi lill-poplu tagħna. U tellef il-fidi tafu xi ġifieri? Li dan li qed jgħid Ġesu ma jibqax l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna. Sewwa u meta l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna issir xi ħadd ieħor jew xi ħaġa oħra, mhux Alla jbagħti ta'. Ara ma nkunux boloħ, imbagħtu aħna ta'. Alla jħobbna. U jixtieqna li ta' bilħaq ikollna s-sens tas-sagru. Imma l-ġid tagħna. Mhux għax għandu x'jambina hu. Allura ejjew eżis ħuti neħduha bis-serjetà dejn. Ejjew neħduha bis-serjetà. Hekk, Ġesu qalilna llum mhux hekk hu stess x'inhuma l-iktar ħaġa importanti l-imħabba. U l-bniedem li ma jafx jiskot, ma jafx jirrifletti. Li tilef il-kapaċità li jiskot u li jirrifletti, ma jibqax iħobb ta'. Jibqa' għaddej fuq l-emozzjonijiet tal-oħrajn, fuq l-ħtiġijiet tal-oħrajn jinduna. Jaffeċ il-ħutu anke l-iktar nies qrib u laqas jintebaħ. Għalhekk il-fidi tagħna hija sabiħ eżis ħuti. Għax il-fidi tagħna jfisser li jiena ma' Ġesu nieqaf fuq bażi regolari li huma l-ħinijiet tat-talb tal-quddiesa u nidħol ġo fija u nkun naf x'inhu qed jiġri ġo fija. Ma nagħmilx hekk eżis ħuti x-xitan jagħmel ħerba minni u laqas biss nintebaħ. Laqas biss nintebaħ eżis ħuti.
U mbagħad nitbiet imbagħad ejjew għalek iżżħuti bil-qalb illum. Nitolbu flimkien f'dil quddiesa. Muli jenna ħamma nitilfu qatt is-sens tas-sagru. Iva muli jenna ħalli dik ir-reverenza malli nidħlu qabel noħorġu qatt ma ninsewha u nagħmluha sewta. Hekk min jista' jinżel bil-koptu sal-art. Min jista', min ma jistax ma jistax, ma min jista'. Biex anki aħna stess niftakru meta jien dieħel f'post sagru, f'post fejn jagħmar Alla. U x'hekk. U allura jixraqlu r-rispett tiegħi, m'hemmx diskors bla bżonn. M'hemmx mobiles, il-mobile nitfih jew nħallih fil-karozza. M'għandniex nagħmlu l-mobile biex nitkellmu mal-Alla, u fil-Knisja suppost nidħlu biex nitkellmu mal-Alla. Okej, ġieli jkun hemm min juża l-mobile għat-talb. Ma kħatu zaħat talb, għamlu sajli anzi, itfilu l-konnessjoni mal-internet u għamlu silent. Biex ma jtelfekx, mhux hekk la lilek waqqas il-ħadd ieħor. Ħanejdilkom jiena bħala saċerdot. Xejn ma jfixkinni daqs xejn u l-quddiesi jwiduq mobile jew tar xi ħadd jirrispondi l-mobile jew tar xi ħadd iparla. Mingħajr ma titbit imma x'inhu jiġri. Mbagħad kulħadd jibda jħares, ngħidilkom din idoq mobile, ikun hawn 30 ruħ kollu jaħsbu l-mobile tagħhom da u kulħadd jiena ninfixel, ħankun sinċir magħkom. Dan li qed ngħid nittama li qed ngħid issew. Ħanitolbu l-mulej, mulej jenna li ma nitilfux is-sens tas-sagru, enna mulej ħalli l-quddiesa u l-mument tat-talb nżommuhom esklużivament għall-laqgħa tagħna miegħek. Dik il-laqgħa mbagħad li tenna nħobbu dejjem aktar lil xulxin. Ħanqumlu bil-wieqfa kieġobkom. Ħuti eżies, il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet tal-qalb. Nitolbu biex il-ħajja tagħna inħallu l-kelma divina tmexxina f'kull ma naħsbu ngħidu nagħmlu. Ngħidu għalhekk mulej għatina l-erf tat-tagħlim għad-dejs tiegħek flimkien. Biex kulħadd jarafna bħala nsara mhux biss għax jarana mmorru l-Knisja, imma wkoll għax jarana nħobbu lil ħutna nitolbu mulej għatina l-erf tat-tagħlim għad-dejs tiegħek. Biex il-mexxejja politiċi ma jibnux soċjetà fuq il-kapaċità tal-bniedem imma fuq il-valuri nitolbu mulej għatina l-erf tat-tagħlim tiegħek għad-dejs tiegħek. Biex il-ġenituri u l-edukaturi tat-tfal u ż-żgħażagħ jifhmu l-valur tal-imħabba li tirbaħ il-biża' ħalli tidħol dejjem aktar il-konvinzjoni li inti missier li tħobb nitolbu mulej għatina l-erf tat-tagħlim għad-dejs tiegħek. Biex aħna mmorru għall-essenzjal tal-imħabba u ma nibnux il-ħajja nisranija fuq drawiet bla ruħ nitolbu mulej għatina l-erf tat-tagħlim għad-dejs tiegħek. Ħaniqfu ftit mumenti fiskiet eżisħutej, hekk il-mulej nkomplu nitolbu ħax-xita f'dan l-aħħar xahar u x'hekk importanti ħafna x-xita tal-istaġun tax-xita. F'dan l-aħħar xahar tal-istaġun tax-xita eżisħutej nitolbu wkoll eżisħuti għal paċi fid-dinja biex dan iż-żmien ta' grazza jkun ta' bilħaq żmien ta' barka għalina l-koll u biex nitgħalmu hekk inqazzu u nżommu bħala qaddejs il-knejjes tagħna. Ħaniqfu ftit momenti fiskiet hekk ma ninsiex insellem lil ħutna l-morda u l-anzjani li huma persuni eżis ħafna ħafna għalina, persuni b'diżabilità, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli jeżis ħutej. U nitolbu wkoll għal dawk kollha li bħalissa jeħtieġu t-talb tagħna jew talbuna nitolbu għalihom. Ħanoqogħdu fiskiet hekk nitlob il dawk li daħlin il-Knisja biex kemm jista' jkun ma ntelfux li qed joħsib fil-quddiesa ħajta. Ħanoffru t-talba tagħna lil mulej fiskiet. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha, li nħobbu lil ħutna bl-istess imħabba li wrina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ħares lejn id-doni li qegħdin nikkonsagrawlek biex ikunu jogħġbuk u jiswew lilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek waqt ġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-Vanġelu tal-lum, Ġesu Ġesu għalinna x'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja, jiġifieri l-imħabba. Li aħna niftħu qalbna ħanirċievu l-imħabba t'Alla, inħobbuh lura u nħobbu lil xulxin. Dik l-iktar ħaġa importanti Ġesuti. U l-bniedem li mhux kapaċi jiskot, il-bniedem mhux kapaċi jitlob, dil ħaġa ma jifhimiex, tibqa' ħaġa li semaħħa, ma ssirx ħaġa tiegħu. Għalhekk Ġesuti jew nieħdu dan l-impenn bis-serjetà li nfittxu l-ewwel ħaġa inżommu bħala post għaddejs il-knejjes tagħna. Nfittxu iskiet fil-ħajja tat-talb biex hekk ta' bilħaq ngħixu l-kmandament il-kbejr. Ejjew ngħidu dit-talbek li tiġbor fi ftit kliem il-Vanġelu kollu. Ngħidu flimkien missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew li ħaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem.
blaħina ħarsin kienu l-ħafna duri t-tirej Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi ma rabbini lek salib ħaddax fuq spallejk kienu l-ħafna dnuri tiegħi Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi idejk milli fed dawk l-imsieber tal-ħatin kienu l-ħafna dnuri tiegħi Ġesu tajjeb ħaferu Eżis ħuti f'da żmien għażejs u xekk il-Knisja tistedinna biex nimmeditaw is-salib ta' Ġesu, anzi nikkontemplaw is-salib ta' Ġesu. X'differenza tgħaddi bejn nimmeditaw u nikkontempla? Nimmedita huwa qisni qed nitkellem jiena u x'hekk ma' Ġesu. Nikkontempla jfisser nisket quddiem Ġesu u nħallih ikellemni. U kapaċi jiskot biss u x'hekk min ifittex il-paċi tal-qalb, min ifittex it-tranquillità. U għalhekk nistedinkom minn qalbi x'hekk biex il-Knisja tagħna, il-knejjes tagħna inżommuhom post ta' skiet. Hekk issa wara tafu li qegħdin ħafna kelma minn għand kulħadd. Allura nżommu iskiet. Kif trid tiltaqa' Alla? Trid iżomm iskiet bħala ħaġa qaddisa. Ħansellmulu l Ġesu billi ngħidu nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu, għamel mulej li l-grazzja qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex b'fidi sħiħa niksbu għal kollox il-misteri qaddisa li fihom ħadna sem bi Kristu siedna qegħdin f'da s-santwarju ta' Pinu fejn omna Marju x'hekk meta kellmet il-karm nigrima talbita tgħid talba sempliċi u sabiħa immens. 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dan fil-qabar. Ħanejduhom flimkien, ngħiduhom biex dan iż-żmien għażiż tar-Randan u l-iktar żmien importanti għalina l-insara lejt,
ikun ta' bilħaq żmien ta' grazzja, żmien li niftħu qalbna l-Alla. Nitolbu għal dawk li forsi huma xi ftit imbeda. Żgur li kulħadd minna jaf il xi ħadd jew wħud li jinsabu ftit imbeda. Nitolbu biex il-mulej jirressaqhom leħ, għax aħna nemmnu li l-fidi tagħna hija l-aktar teżor għażejs li jista' jkollna. Nafdawhom f'idejn Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Wieqfa kienet imbikkija l-om dejjem dira fil-ħatiħa fuq sarid kem tbatiha f'qalb uġuħa li madweja li finiha ħasset l-om imbirka